F'Malta qed issir konferenza annwali dwar l-antisemitiżmu. Din l-ewwel konferenza tal-Organizzazzjoni tas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, waqt il-Presidenza Maltija tagħha. Preżenti għal din il-konferenza hawn total ta' 47 delegazzjoni mill-pajjiżi imsieħba f'din l-akbar organizzazzjoni tax-xorta tagħha fid-dinja. Fil-ftuħ tal-konferenza kien hemm preżenti wkoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg li bħalissa hu iċ-chairperson in office tal-istess OSCE. F'diskors li jagħmel il-Ministru Borg enfasizza l-urġenza li jkun hemm aktar rieda kollettiva kontra l-antisemitiżmu u kull forma ta' intolleranza u diskriminazzjoni oħra. Hawnhekk il-Ministru Malti sostna kif l-antisemitiżmu, l-intolleranza ta' reliġjonijiet u x-xenofobija qed ikunu ta' teddida għas-sigurtà ta' soċjetajiet madwar id-dinja kollha, speċjalment fil-pajjiżi fejn bħalissa għaddejjin konflitti. Il-Ministru Borg tarab li jkun hemm rieda minn kulħadd waqt li enfasizza fuq ir-rwol importanti ta' aktar edukazzjoni biex ikun hemm aktar ftehim u aċċettazzjoni f'dan il-forum internazzjonali u semma l-rwol storiku li kellu pajjiżna biex jipprovdi refuġju lil Lut matul it-tieni gwerra dinjija. Fit-tmiem id-diskors tiegħu iċ-chairperson tal-OSCE talab għall-impenn kollettiv biex naħdmu għal dinja li fiha kull individwu jista' jgħix ħajja ħilsa mingħajr ebda biża' u diskriminazzjoni irrelevanti x'jemmen u minn fejn ġej.